L-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, jew l-OSCE, hija l-akbar organizzazzjoni reġjonali tas-sigurtà fid-dinja. Tħabbrek għall-istabilità, il-paċi u d-demokrazija għal aktar minn 1,000 miljun persuna, iċ-ċittadini tas-57 stat membru li ġejjin mill-Ewropa, l-Asja u l-Amerika ta' fuq. L-OSCE twildet fis-snin 70 tas-seklu l-ieħor fl-eqqel tal-Gwerra l-Birda bejn il-blokk tal-Unjoni Sovjetika u l-Alleati tal-Punent. Kien fl-1975 li permezz tad-Dikjarazzjoni ta' Helsinki twaqfet il-Konferenza għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa li 20 sena wara saret l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa. Malta ilha membru mill-bidunet meta l-Prim Ministru Dom Mintoff kien enfasizza u ħalla marka meta promuova l-prinċipju li ma jistax ikun hemm sigurtà fl-Ewropa mingħajr sigurtà fil-Mediterran. L-organizzazzjoni hija bbażata fil-kapitali tal-Awstrija Vienna u għandha status ta' osservatur fin-Nazzjonijiet Magħquda. Timpjega l fuq minn 2200 persuna bejn fis-segretarjat u f'missjonijiet li għandha f'diversi pajjiżi l-aktar fil-lvant tal-Ewropa u fiċ-ċentru tal-Asja. Isimha jista' jagħti lil wieħed jifhem li hi organizzazzjoni militari. Dan iżda mhuwiex il-każ. Hija forum għal dialogu politiku li ħares b'mod wiesa' lejn il-paċi u s-sigurtà fir-reġjun kollu u jfittex li jtejjeb ħajjet persuni u komunitajiet. Għalhekk f'ħidmietha l-OSCE attiva fil-prevenzjoni ta' konflitti, l-maniġġjar ta' kriżijiet u r-riabilitazzjoni ta' wara. Tidħol ukoll fuq temi bħad-demokrazija, s-salta ta' dritt, it-tisħiħ tal-midja u l-protezzjoni tal-ġurnalisti u jaffukata wkoll fuq l-interessi ta' minoritajiet. Kull deċiżjoni li tittieħed f'din l-organizzazzjoni hija permezz ta' kunsens bejn is-57 membru. Minna nifisha din hija sfida, iżda tippreżenta wkoll opportunità għaliex il-pożizzjoni ta' kull pajjiż, żgħir jew kbir, tot indaqs. L-OSCE għandha wkoll assembleja parlamentari li tiġbor fih dan għal fuq minn 320 deputat mill-istati membri. L-assembleja hija attiva ħafna fil-monitoraġġ tal-elezzjonijiet fl-istati membri. Ta' kull sena, stat membru differenti jkollu l-presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa. Malta ntażlet bi qbil unanimu biex tokkupa din il-kariga prestiġjuża għall-ewwel darba matul din is-sena. Il-motto tal-Presidenza Maltija huwa insaħħu r-reżiljenza, inkattru s-sigurtà. Ankollu qiegħed iseħħ f'perjodu ta' sfida għall-OSCE fejn ir-relazzjoni bejn ir-Russja u l-Istati membri l-oħra mhijiex mill-aħjar minħabba l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Tul il-Presidenza Maltija l-ola kariga fl-organizzazzjoni, dik ta' Chair in Office, okkupat deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borch. F'din il-kariga huwa mexxa x-xogħol tal-OSCE u rappreżenta fora oħra u fi żjarat f'pajjiżi msieħba. Permezz tar-rappreżentant permanenti ta' Malta għall-OSCE, l-Ambaxxatriċi Natasha Meli Dodi, il-Presidenza tmexxi wkoll il-Kunsill Permanenti tal-OSCE li jiltaqa' kull nhar ta' ħamis fi Vienna. Il-Presidenza Maltija issa qed toqrob lejn tmiema u f'dawn il-jumejn Malta għandha il-privileġġ li torganizza il-laqgħa annwali tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin ta' 57 pajjiż membru. Hawnhekk jiġu diskussi l-isfidi fir-reġjun tal-OSCE u jfittxu soluzzjonijiet kollettivi.